Il-mexxej Laburista Robert Abela ħarab milli jwieġeb dwar meta kien maqbul il-prezz ta' 600,000 euro għal villa kbira li xtara fiż-Żejtun jekk hux qabel jew wara li din kienet sanzjonata mill-awtorità tal-ippjanar. Dan kif każ li l-prezz kien maqbul qabel id-deċiżjoni tal-awtorità li tagħha kien konsulent legali, il-valur tal-proprjetà kien jola aktar. Prime Minister, an easy question for you about your Zaytun property deal. Had you already locked in the price of 600,000 prior to the planning authority sanctioning all illegalities which have massively increased the value of that same property? Dak kollu li huwa relatat mal-proprjetà li qed issemmi inti jirriżulta mill-att pubbliku li sar qudiem Can you just tell us the answer then if it's public? mill-kuntratt pubbliku. Minflok ma wieġeb, Robert Abela nfexx attakka lil kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech b'messaġġi qarrieqa qabel ma ddikjara li hu għamel l-ebda talba l-sanzjoni dwar il-villa kbira fiż-Żejtun. Parti li dwar il-villa qed naqra għaliex il-proprjetà ta' Dr. Grech hija within development zone mentri l-famuża villa taż-Żejtun hija ODZ. Laqqas xejn qarra jiena m'għamilt ebda applikazzjoni għal sanzjonar. Il-medja diġà żvelat li l-proċess ta' sanzjonar sar mis-sidin oriġinali tal-proprjetà b'din tispiċċa trasferita 3 xhur biss wara l-proċess tal-awtorità tal-ippjanar għalkemm jibqa' mhux ċar meta ntlaħaq ftehim dwar il-prezz. Sa dan it-tant Abela ikkonferma li bħala politiku u jiltaqa' ta' kuljum ma' negozjanti fosthom dawk relatati ma' proġetti kbar ta' bini u infrastruttura. Dan wara stejjer żvelati fl-aħħar jiem fid-dawl tal-fatt li l-Labor inqabad li ma ppreżentax ir-rapporti finanzjarji għall-2020 xi ħaġa li suppost tagħmel biex kun jista' jipparteċipa fl-elezzjoni ġenerali. Il-konnessjoni bejn Nisbal Joseph Portelli. Jiena ta' kuljum niltaqa' ma' nies li ġejjin mill-komunità kommerċjali. Dwar il-weda 174 li bija qed jibgħat lil ħaddiema u negozjanti jiddejnu mill-gvern stess għal għajnuniet futuri, il-lider tal-Labor ma ħassux komdu jismana naqrawlu kelma b'kelma dak li kiteb u stess fejn il-Labor qed jgħid li dan il-benefiċċju għandu jitħallas lura fuq medda ta' 5 snin. Minflok u dar għal-ken mir-reporter tal-Midja Laburista. Ħanaqra lek il-weda kelma b'kelma. Il-proposta li tagħmel referenza li inti m'għandax taqsam xejn mal-COVID. Ok, mela f'dak il-każ, f'każ li għandi mistoqsijiet oħra Prim Ministru. Qegħdin hawnhekk biex nistaqsu suppost. U la Mariċi wieġeb għal dawn il-mistoqsijiet kollha, Net News ipprova jagħmel aktar domandi lil lider Laburista li qed jagħmel minn kollox biex jaħrab lil ġurnalisti f'kull okkażjoni possibbli. Ma tixwieġeb dwar il-174 għaliex ħadd tagħmel isptar ġdid f'Għawdex minflok ma tħu l-isptar ġenerali ta' Għawdex mill-Dej Stewart, Dr. Abela. Ħadd ikkompeti ma' Stewart li qed ittuhom dak il-miljuni fis-sena billi tibni isptar ġdid minflok ma ġġib ma tagħti l-isptarijiet lura lill-poplu għax għandek option vera faċli. Ħadd kompli tqarraq blawċini billi ma tagħtihom sptar deċenti, ma tihomx lura l-isptar li hu tagħhom bidritt. Simon Kassar, Net News.